Dawn il-ġranet huma kruċjali biex ma jintilfux l-impjiegi, hekk kif qed joqrob l-aħħar tax-xahar u eluf ta' intrapriżi u negozji jridu joħorġu l-pagi tal-impjegati tagħhom. Il-Viċi President tal-Kamra tal-SMEs Marcel Mizzi għamel enfasi fuq l-urġenza biex il-miżuri ta' għajnuna li tħabbru mill-Gvern xi ġimgħat ilu jaslu għand in-negozji f'dawn il-ġranet, mod partikolari il-miżura tas-suppliment tal-paga. Diġà kien hemm il-wage supplement, però għadhom mhux qed jirċievu ħafna negozji u l-paga waslet u jħallsuha. Jiġifieri jekk inti ma qed tiddaħħal xejn għidli kif jista' jkun tħallas il-paga. F'intervista waqt il-programm Net Live aktar kmieni din il-ġimgħa Marcel Mizzi tkellem dwar negozji li ntlaqtu mill-effetti tal-pandemija iżda mhumiex imsemmija fl-għajnuniet tal-Gvern. Bħala eżempju u semma negozji li l-kummerċ tagħhom jiddependi mill-lukandi, ristoranti u nefqa mit-turisti u studenti li jiġu jitalmu l-Ingliż. U wieġeb ukoll għal kritika li negozji ma ġemmawx il-flus. Marcel Mizzi qal li l-maġġoranza kbira tan-negozji jerġgħu jinvestu l-biċċa kbira tal-introjtu tagħhom fin-negozju innifsu, iżda f'daqqa waħda sabu ruħhom f'sitwazzjoni fejn investew iżda l-ekonomija waqfet sobtu. Tinsiex ukoll li inti ħafna negozji ikunu mhux kulħadd ikun sejjer, jiġifieri jew ikun investa biex xi ħaġa ġdida, xtara post ġdid, din fil-fatt il-pubbliku jaħseb. Kulħadd jgħidlek għax miskon faddaltu, in-negozju mhux hekk jaħdem, in-negozju meta jibdaqla l-flus x'jagħmel, orrajt jieħdu l-pagi id-diretturi u l-istaff u kulħadd, però mbagħad jinvestu f'negozju ġdid. Fil-immaġin inti negozju l għadu investa xi ġiex miljuni f'xi stabbiliment ġdid minn għalhekk ħajamel negozju ġi f'daqqa waħda jiġi kollox xejn rix. Kollox spiċċa. Effetti oħra li qed joqtu n-negozji huma l-kirjiet u appella lis-sidien tal-kera biex jaslu f'arranġamenti man-negozji aktar u aktar li issa il-banek qed jaċċettaw ċertu moratorji ta' self. Il-Kamra tal-SMEs ingħaqdet ukoll ma' sejħa ta' korpi kostitwiti u unions oħrajn kif ukoll tal-Partit Nazzjonalista sabiex jitraħsu immedjatament il-kontijiet tad-dawl u l-ilma.